Il-mużika hija għodda b'saħħitha ħafna fit-tagħlim tal-lingwi. Fir-rokna li jmiss, se nlaqgħukom ma' Marianne Zammit, kittieba u kompożitriċi ta' kanzunetti edukattivi għat-tfal. Kont bajda ċkejkna, falqa sabiħa, faqqast, sirt dudu, kilt werqa sħiħa, imbagħad ġie tifel, ħadni d-dar miegħu, ġova żett edni ġewwa l-ġnien tiegħu. Il-mużika għandha tikber mal-lingwa tista' tgħid. Pereżempju trabi ma jitwildux jitkellmu, ma jitwildu kważi jkantaw. Il-lom tarafha l-bikja tagħhom. Jekk għandhomx il-ġuħ, għandhomx iridux tibdila. Jiġifieri nitwildu bih dak li aħna nkunu nafu nagħmlu ċertu ħsejjes. Issa jekk nikkultivaw dak, nistgħu il-lingwa tgħin lill-mużika u l-mużika tgħin il-lingwa. Il-mużika tgħin ħafna fl-iżvilupp tal-lingwa hemm il-pols, hemm l-intonazzjoni, hemm id-dinamika jekk hux iżid fil-ħoss, dak li hu loud u soft, dak li huwa bil-mod u maġġel. Għandek l-istess elementi bażiċi tal-mużika qegħdin fil-lingwa. Sirt farfett li nħobb nittajjar fuq il-fjuri kollha kulur, nola l-fuq niftaħ ġwien ħajja f'ġon. Ġili tiltaqa' ma' esperjenza, pereżempju, jew tgħaddi minn esperjenza. Nagħtu każ darba kelli it-tifel tiegħi li kont ngħidlu storja kuljum. U dakinhar kien qalli jgħidli storja u għatlu kemm neħles daw il-platti jara u niġi. Ma l-estate mort ħsib turiqet, dik tant weġġatni lili illi ktibt is-song Mama ħallik mill-faċendi issa ngħinek, insomma rila ġifieri mbagħad insemmu l-jigsaw puzzles, insemmu ħafna affarijiet insomma li nilagħbu fil-verità flimkien. Dik waħda minnhom. Għandha ngħidlek eżempju ieħor, tifel ieħor, Leonard, dak kien Ivan. Mela Leonard qegħdin fuq il-bejt u qabad friskatur u għoġbu l-ħoż beda sejjer dudum. U netlu bubum mill-friskatur. U minna dik il-biċċa ideja żgħira żviluppajt is-song namlu banda waqt li ngħin u hekk banda bil-affarijiet tal-kċina, bil-borom u hekk u vera tfal kienu jieħdu pjaċir bija l-tfal fl-iskejjel. Kieku kelli ballun żgħir kemm kont nilab b'dan il-ġugarell, inwaddab u nilqa' dan il-ballun kemm kont nilab b'dan il-ġugarell. Meta kont nagħlem il-year 2 u meta kont qed ir-rabbi tiegħi wkoll, it-temi li jiltaqgħu magħhom huma pereżempju iġġieldu tfal, mbagħad inti tagħmilhom ma niġġieldux iżda nkunu ħbieb, il-ġugarelli tal-oħrajn nieħdu ħsieb. Nistudjaw ħafna u ngħinu l-xulxin, naqsmu dak li għandna flimkien għax toqgħod qis jekk ikunu ħbieb, jekk jitkellmu ma jgħidux ma' xulxin, jekk jaqsmu l-ġugarell, ma jkunx hemm ġlied. Iżda tfal pereżempju fil-li qed jiġġieldu, fil-li tkun ikkomponejtilhom dak il-ħin qabbiltilhom 4 versi. Tarhom jisom hekk il-burdata tagħhom tinbidel, u mbagħad jerġgħu ngħandawha miżik, u mbagħad inti tgħid dan iżviluppa f'song. Li niġġieled ma' tfal l-oħra, li nimbotta waqt il-logħob, li ngħidilhom li hu tagħhom, li nweġġagħhom iklim sod, dan ħażin. Dal-aħħar l-Aġenzija tal-Litterizmu ġobha taċċetta li toħroġhom animazzjonijiet vera sbieħ l-għanijiet tiegħi. Allura ir-recording ta' 3 sen ilu ma kienx daqshekk tajjeb. Mela allura mill-ġdid qed nagħmlu recordings mill-ġdid ta' dawk l-għanijiet li għażilna fosthom l-istaġuni u hekk. L-ewwel niftihem daqsxejn ma' direttriċi artistika tiegħi li hija Mariele. U niddiskuti ħafna magħha kif nixtiequ għadi meta jaraw tfal. Kemm hemm spunti li jistgħu joħorġu minnha biex ngħinu lill-edukatur mhux ġast isek għandek kanzunetta għal-gost tal-entertainment biss. Per eżempju, jekk għandek il-life cycle tal-farfet, jew nkella il-ħwejjeġ li nilbsu fix-xitwa, l-klima, x'ngħidu kemm hu bartu f'xi sħana. Niddiskutu naraw kemm nistgħu ndaħlu affarijiet mingħajr ma
nitfaw iż-żejjed didattika fiha, għax xorta titħallija daqsxejn ħafifa, xi ħaġa li tfal jieħdu gost biha. Ma mbagħad dik jekk inti tkun iddiskutejta tajjeb, tadatta l-mużika bl-effetti tagħha għal dawk l-idejat, plus li wara li jkollok il-mużika lesta, tikkollabora mal-animatur. Tkun tista' iktar tfhem wara f'din il-biċċa, din il-battuta nixtieq pereżempju titla' x-xemx jew dik il-battuta nixtieq. U hekk, insomma, tittaħdem mal-artisti ovvjament. Nara x-xita u nissemma rrif. Kemmu Bart, kemmu Bart, kemmu Bart illum. Kemmu Bart, kemmu Bart, kemmu Bart illum. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu.